Questa rebħa importanti kontra leaders Nador Youngsters biex jissalax u għom frasi klassifika. Partita li fija zoċ timijiet li jirkupraw mit-telfa li kienu ħadu fl-axħar ħarġa tagħhom. SK Victoria ħolqu diversi ċansijiet frewi taqsima fejn apparti li tilfu okkażjonijiet tajba kienu anke sfortunati li darbtejn laqtu l-lasti opposti. Ta' dawn iċ-ċansijiet mitlufa u ma' ftit ma' Pattewx Qares għax għarftit ma tlaħqux mill-avversari li pressaw biex iżalvaw il-partita. Fil-fatt Nador Youngsters qafsu wara li għattini darba sabu ruħhom minn taħt fejn marru anke viċin li għal-menu jieħdu punt iżda kellhom hawnhekk ballu niklerjat minn fuq linja fatali. SK Victoria perkluża wara biss minuta b'xut fil-baxx angolat ta' Joseph Vella wara azzjoni personali illi sfortunatament hawnhekk ra l-ballun ispiċċa ma seq il-lasta. Fi 12-il minuta risposta ta' Nador b'xut ta' Joseph Buttigieġ illi falla l-mira wara cross tajjeb ta' Fabiano Bassi. Fi 16-il minuta mbagħad kellna azzjoni oħra ta' Nador free kick ta' Alex Simoncic u merċija hawnhekk bir-ras jikkonkludi barra. Fuq naħal oħra 4 minuti wara, xut ta' Chris Shortino kien salvat minn Steve Sultana biex imbagħad fi 22 minuta ġibadja deżina bir-ras hawnhekk tefaq barra wara corner ta' Joseph Vella. Fi 23 minuta kellna xut fil-baxx ta' Fabiano Bassi li spiċċa ftit barra biex imbagħad fl-24 minuta kellna lil Wanderers li jieħdu l-vantaġġ trupas ta' Joseph Vella l-Emmanuelle Cordina li avanza u għereb l-Sultana b'xut fil-baxx biex għal darba oħra ta' niż-żagħżugħ reġisab ix-xibka. Fi 27 minuta kellna free kick ta' Iga Deżina li mar ftit barra għal-Wanderers biex imbagħad minuta wara azzjoni oħra tal-Wanderers lob ta' Iga Deżina wara kien zmarkat minn Aġibad Deżina li kien servat minn Sultana u sekondi wara ikun Manuel Cordina li seraq ballun l-difiża dar mal goalkeeper iżda x-xott tiegħu hawnhekk ħabat mal-lasta il-wifqa. Fi 34 minuta kellna mbagħad azzjoni oħra tal-Wanderers ru pasta Joseph Vella li Manuel Cordina li kellu xut sarvat f'corner minn Sultana. Fi 38 minuta kellna risposta ta' Nador bi free kick hawnhekk imxell ta' Simoncic li kien imxell f'għal-corner. Fi tieni taqsima kien hemm reazzjoni minn ħadd Nador wara 6 minuti sejf ta' Adrien Parnis fuq xut mill-botta Alex Simoncic biex imbagħad żewġ minuti wara 8 minuta jiksbu jidhru clearance tad-difiża rabtija wara corner ta' Fabiano Bassi u Joseph Buttigieġ kanonata minn barra il-kaxxa kiseb idhru. Fi 16-il minuta kellna sejf ta' Parnis li hawnhekk imblokka fuq xott mill-botta Joseph Buttigieġ u fi 22 minuta ikun hemm azzjoni oħra ta' Nador Anthony Portelli li jikkonkluda ftit qoli. Kellna mbagħad fi 22 minuta risposta tal-Wanderers hawnhekk ikun Għadeżina li jkompli lejn Aġibadi Għadeżina li inkredibilment hawnhekk ma laqgħatx mill-viċin. Però fi 30 minuta l-istess Aġibadi Għadeżina pattal dan għan-nuqqas meta b'xut fil-baxx reġa' poġġa' hawnhekk lil Wanderers minn fuq. Reazzjoni ta' Nador fi 33 minuta jkunu perikolużi permezz ta' cross ta' Anthony Portelli u Simon Higgett hawnhekk riskja l-autogol meta ikklerja f'corner u mbagħad mill-istess corner ikun Joseph Vella li jaqla minn fuq il-linja id-daqqa ta' ras ta' Charles Healy. Fil-35 minuta kellna sejf ta' Adrien Parnis fuq tentattiv ta' Joseph Buttigieġ u minuta mitmim Nador jispiċċaw Bashar Pires meta tkeċċa Charles Healy wara l-kemmuri it-tieni karta żafra bir-referi Anton Zammit.